F'Għawdex se jissaħħu s-servizzi għall-anzjani u dawk l-aktar fil-bżonn hekk kif intlaħaq ftehim bell-għaqda ħbieb tal-morda u l-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità biex ikunu jistgħu jisselfu apparat li jgħinhom fil-ħajja ta' kuljum. Fost l-apparat li jiġi offrut b'self bla ħlas hemm sodod, krozzi, wheelchairs u lifters. Il-President tal-Għaqda tal-Anzjani f'Għawdex spjega kemm huwa importanti dan il-ftehim għall-anzjani. Kemm jista' jkun dawn jinżammu fid-djarhom u jevitaw li jiġu istituzzjonalizzati. Hekk ikunu jistgħu jgħaddu l-aħħar snin ta' ħajjithom ikkurati mill-ħbieb tagħhom u mill-familjari tagħhom u ma jeħdux dak ix-xokk meta jiġu biex iħallu darhom u jmorru f'xi istituzzjoni. Il-Ministru għall-Anzjani u Anzjanità Attiva Michael Farrugia spjega kif għaddejja ħidma biex f'Malta jitwaqqaf ċentru simili għall-anzjani Maltin. Da huwa il-mod kif irridu nkomplu insaħħu s-servizzi fil-komunità u min-naħa tal-Dipartiment tiegħi, id-Dipartiment tal-Active Aging u kura fil-komunità illi taw il-lok minn fejn jistgħu joperaw din il-fondazzjoni. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħabbar li l-Ministeru se jkun qed jagħti għajnuna finanzjarja kull sena lill-Għaqda biex ikunu jistgħu jixtru l-apparat neċessarju. Dan il-gvern se jibqa' wkoll imbagħad kummess li jibqa' jgħin lil din il-fondazzjoni sabiex tibqa' toffri l-servizzi li hemm bħalissa, però tkun tista' wkoll tifrex aktar is-servizzi tagħha sabiex fl-aħħar mill-aħħar igawdu l-anzjani li għandna wkoll fil-komunità.